L-entitajiet kollha għandhom jaħdmu flimkien u spalla ma' spalla mal-kunsilli lokali jekk verament irridu li riforma pjanata għal dan is-settur tħalli l-frott mixtieq. Hekk qal il-kellim tal-Oppożizzjoni għal kunsilli lokali Robert Kutajjar waqt seminar ta' ġurnata organizzat mid-Diviżjoni tal-Kunsilli Lokali fil-Forti Sant'Anġlu. Robert Kutajjar qal li l-Oppożizzjoni temmen li inut li nitkellmu dwar riformi jekk ma jkunx hemm rieda li naħdmu flimkien għax bekk biss verament naraw li din ir-riforma ittejjeb lil kunsilli lokali. Kunsilli lokali jistgħu jaħdmu flimkien jekk jingħataw rispett l-ewwel qabel kollox mill-Gvern ċentrali, però wkoll koordinament u konsultazzjoni bis-serjetà mal-entitajiet governattivi, xi ħaġa illi f'ħafna każijiet sfortunatament qed tkun nieqsa. U allura ma nistgħux nitkellmu fuq il-kunsilli lokali jekk l-entitajiet governattivi ma jikkoperawx bis-serjetà u jikkonsultaw bis-serjetà. Robert Kutajjar fakkar li għal din ir-riforma l-Oppożizzjoni preżentat menin proposta b'enfasi partikolari fuq is-sigurtà u l-aspett soċjali fost l-oħrajn. Qal li bil-ħidma tal-kunsilli lokali u importanti li ssir differenza fil-ħajja ta' residenti. Jiena nappella li fejn għandu x'jaqsam is-sigurtà fil jinteressa lin-nies, il-qasam soċjali, il-finanzjament mill-Unjoni Ewropea kif ukoll anka inizjattivi oħra l-Oppożizzjoni qed tressaq lill-Gvern biex joħodhom on board illum qegħdin nistennew li bis-serjetà il-25 sena mit-twaqqif tal-Kunsill Lokali iħallu impatt pożittiv. Il-kellim tal-Oppożizzjoni qal li l-Partit Nazzjonalista mhux beħsibu jikkritika biss, iżda anke bit-tmenin proposta li preżenta sissa qed juri biċ-ċar li jrid ikun parteċipi fit-tisħiħ tal-Kunsilli Lokali 25 sena wara li wellidhom Gvern Nazzjonalista. Sa dan it-tant is-seminar inkluda wkoll qatt ta' interventi, inkluż dak mis-Segretarju Parlamentari għall Kunsilli Lokali Silvio Parnis. Minnaħa tiegħu il-Ministru għall Kunsilli Lokali Owen Bonnici daħal fil-post ftit qabel id-diskors tiegħu stess, tant li Silvio Parnis kellu jtawwa l-intervent tiegħu sal-wasla tal-Ministru Bonnici.